Bit-tiġrija għat meċxija tal-Partit Laborista issa ċara minn sejkunu disset ikompli indaga l-kontestanti. Bħalta qablu, Giorgia Bella iwieġeb għall-mistoqsijiet bl-akantuniri dwar is-sem tiegħu fil-politika u li lien minnha. Disset ifittex il-verità waqt li jifli l-ħiliet u l-kwalitajiet tal-kandidati b'mod li jara jekk humiex ta' stoffa għall-ambizzjoni tagħhom. Disset fuq Television Malta nhar it-tlieta 10 20.